Fl-ewwel sigħat ta' 12 ta' Jannar ta' sentejn ilu sar magħruf li Robert Abela laħaq mexxej tal-Partit Laburista. Ftit tal-ħin wara, Dr. Abela flimkien ma' martu Lidja Abela u bintom Georgia May waslu ġewwa iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun milquha minn bosta nies. Dr. Abela bħala mexxej frisk tal-Partit Laburista mal-ewwel għadda sinjal ta' għaqda. Dakinhar wara nofsinhar, wara li uffiċjalment ġie ddikjarat il-mexxej ġdid tal-Partit Laburista, Dr. Abela nata merħba sabiħa fil-Padiljun ta' Kordin u kien indirizza l-Kungress tal-Partit Laburista. Ejja ħalli flimkien inkomplu nsaħħu lill-partit, flimkien insaħħu lill-pajjiż, partit wieħed, pajjiż wieħed, poplu wieħed, aħna il-koll ulied familja waħda. Taħt it-mexxija ta' Dr. Abela l-Partit Laburista baqa' jiġġedded u jissaħħaħ. Kien il-mexxej li għex il-100 anniversarju mitwaqqif tal-Partit Laburista u tnediet l-inizjattiva Mit-Idea. Hawnhekk sar proċess wiesa' ta' konsultazzjoni li minnu ħarġu diversi proposti sabiex titjieb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awġin. Wara sena ta' konsultazzjoni f'Lulju li għadda, il-Partit Laburista nieda l-proposti minn din il-konsultazzjoni f'forma ta' bozz. Dan wara li ġew approvati mill-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista. Hawnhekk, Dr. Abela saħaq kif permezz ta' din il-konsultazzjoni il-Partit Laburista tikompli jkun il-forza għall-bidla. Il-Mit-Idea għalhekk huma proċess, kontinwazzjoni ta' proċess ta' tisħiħ. Tisħiħ li ser wassalna flimkien għal aktar kisbiet. Mhux biss għall-Partit Laburista, iżda kisbiet fl-interess ta' pajjiżna, fl-interess tan-negozji tagħna, fl-interess tal-familji tagħna. Dr. Abela indirizza l-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista minn Manuel Island fejn kien ta' aħbar sabiħa. Nista' inħabbrilkom hawn il-lejla li għandna 3 kumpaniji kbar tal-manifattura li informawna fl-aħħar ġimgħat b'investiment multimiljonarju għaż-żmien li ġej. Dan l-investiment li iżommilna is-suq tax-xogħol b'saħħtu. Dik l-aħbar li kien ħabbaret ingawdu għallum b'aktar xogħol ta' kwalità u investimenti mill-privat waqt pandemija bħal tad-Delaru. F'Settembru li għadda, il-Prim Ministru Robert Abela mbagħad indirizza rally fit-tmiem il-konferenza bit-tema Nġeddu Malta flimkien fejn hawnhekk saħaq kif il-Partit Laburista jista' jkompli jagħmel ir-riformi f'pajjiżna. Pajjiż ġust f'kollox, fil-ġustizzja, fl-ekonomija, fl-ambjent, fil-ġustizzja soċjali. Din hija Malta tal-futur. Aħna il-futur. Inġeddu għax ma nafux nieqfu nimxu l-qoddim. Malta għax dil-art inħobbuha. Flimkien għax mingħajrkom maħna xejn. Għalhekk l-istedina biex tingħaqdu miegħi, tingħaqdu magħna tkunu intom l-istilel ta' tim Malta biex inġeddu Malta flimkien. Robert Abela, sentejn mexxej tal-Partit Laburista, sentejn ta' deċiżjonijiet.